Fil-Palazza Sant'Anton, il-President ta' Malta, Mary Louise Coleropreka, laqet lill-grupp ta' emigranti Maltin li qegħdin fuq btala f'pajjiżna. Hawn ħabbret li għas-sena d-dieħla hemm pjanijiet biex delegazzjoni presidenzjali titla l-Awstralja u tiltaqa' mal-komunitajiet Maltin. Żidet tgħid li l-għan tal-Presidenza huwa li tkompli tissaħħaħ il-komunikazzjoni bejn Malta u l-Maltin li qegħdin imferxin madwar id-dinja. One News tkellem ma' wħud mill-emigranti li żaru lill-President. Għalihom kien ta' sodisfazzjon li jiltaqgħu mal-kap tal-Istat Malti. U kien onur tagħna li niltaqgħu mal-President li għalina huwa xi ħaġa kbira li niltaqgħu mal-President għal qatt ma tqajt magħhom, kelli opportunità u missjajt bħal speti. Imma huwa ħaġa sabiħa li qegħdin hawnhekk u għandna affarijiet bħal dawn inġunjawhom. Gejtu Paċ, President tal-Klabb Soċjali La Vallette fi Blacktown l-Awstralja, għalinna li din il-laqgħa tfisser ħafna għal Maltin li jgħixu fl-Awstralja. Li tiġi hawn Malta, speċjalment fi grupp bħal dan il-biċċa kbira tagħhom huwa mill-Awstralja, u tintaqa' mal-ogħla awtorità tal-pajjiż mal-President ta' Malta, ma naħsibx li ħassibha f'pajjiżi oħrajn. Jim Borch, emigrant li ilu li telaq minn Malta għal aktar minn 50 sena, jispjega kif ta' kull sena baqgħu jiftakru f'Malta. L-idea kienet li nixbru fondi. L-Awstralja nagħmlu concerts, nagħmlu raffles, jien nagħmel tours u meta nagħmel tours ma jitħallas ħadd ħalli dawk il-flus li jkollna nibagħtuhom lid-dar tal-Providenza. Preżenti għal din il-laqgħa fil-Palazza Sant'Anton kien hemm ukoll Tages, ir-raġel li ngħaqad ma' ibnu nhar it-tnejn wara nofsinhar. Fil-waqt li ħadnet magħha li ċkejken ta' 3 snin, il-President ta' Malta awgurat lil missier u faħret ix-xogħol li qiegħda tagħmel il-Kummissjoni Maltija għall-Emigranti.